Minflok ipparteċipa fit-tifkira ta' meta Malta saret Repubblika, il-Partit Nazzjonalista organizza Kunsill Ġenerali Straordinarju li suppost kellu jiddiskuti r-riforma li qed issir fil-Partit Nazzjonalista. Iżda minflok il-kelliema wieħed wara l-ieħor infexxew f'attakki fuq esponenti tal-Gvern. Tul il-Kunsill Ġenerali spikka wkoll in-nuqqas ta' bosta deputati, fosthom ta' Kristi De Bono li hija wkoll il-President tal-Kunsill Ġenerali. De Bono flimkien ma' deputat Herman Scavoni huma fil-mira tal-fazzjoni Busuttil wara li fix-xhur li għaddew nqabdu flaqa ma' Jorgen Fenek li llum jinsab mixli bl-omiċidju ta' Defni Karona Galizja. Bis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley jerġa' jtenni li l-Power Station tal-Gas f'Delli Mara ma kellniex bżonna. Il-Power Station li ma kellniex bżonn. Il-Power Station li ilha fil-mira tal-Partit Nazzjonalista waslet mhux biss traħħis fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, iżda wkoll biex pajjiżna jaqta' darba l dejjem l-użu tal-heavy fuel oil li kien il-kawża ewlenija ta' diversi mart respiratorju. Saħansitra, fl-istess ġimgħa li bosta esponenti nazzjonalisti sejħu lil Delija biex iwarab minn kap tal-Partit Nazzjonalista, Pooley prova jpenġi stampa ta' għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista. Aħna partit wieħed. Fl-aħħar laqgħa tal-grupp parlamentari, bosta deputati nazzjonalisti ħarġu qatta bla ħabel kontra Delija, fosthom l-eks viċi kap nazzjonalista Mario De Marco, li llum ħareġ jagħti l-appoġġ fil-miftuħ lil Simon Busuttil. Simon Busuttil li menaw insellimlu għal-viżjoni li huwa dejjem kellu għal-partit tagħna. Minnaħa l-oħra d-deputat Karola Aquilina attakka lill-Prim Ministru fuq l-inkjesta Grant u mera l-konklużjonijiet li konfermaw il-frame up li sar fuq il-Prim Ministru u l-familja tiegħu. Infaqa jibki għal-ritratti u għal-kameras tat television. Illum, sena u nofs wara, kulħadd jaf li dik il-gitba, il-bikja, kienet l-ikbar gitba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Intant fid-diskors tiegħu Delija reġa' ddikjara li pajjiżna huwa mfarrak. Kollox infarrak imkisser. Illi kollox huwa biċċiet. Dan fil-waqt li nfex f'diversi attakki kontra l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fosthom il-Korp tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali li fl-aħħar ġimgħat kienu strumentali biex jissolva l-każ tal-qtil ta' Karwana Galizja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.